Ġejsin Azzopardi tenna li l-Partit Nazzjonalista għandu l-aqwa manifest fl-istorja politika ta' pajjiżna. Dan qalu f'attività politika fħal tarxin ftit tassijat qabel il-Partit Laburista approva il-manifest tiegħu b'elf proposta konkreta u li jiswa 3 biljun u 300 miljun euro. Fl-istess attività politika, Ġejsin Azzopardi qal lil dawk preżenti biex jemnu li ser jirbħu l-elezzjoni. Iva, ħbib tiegħi, nirbħuha l-elezzjoni! Kien hawnhekk fejn qal il-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista li fiftit ġimgħat inbidel minn ta' inqas 5 darbiet huwa l-aqwa programm elettorali li qatt kellu partit politiku f'pajjiżna. Qiegħed biex ngħidilkom li jekk inkomplu naħdmu u dan il-programm elettorali li huwa by far l-aqwa programm elettorali qatt kellu xi partit politiku f'Malta. F'diskors sinonimu ma' politika tas-sittinijiet, Ġejsin Azzopardi spiċċa jirreferi għan-nazzjonalisti bħala nies konvertiti. U l-appell tagħna hawnhekk mhux aħna biss aħna konvertiti. Il-kandidat Markentni Sammut appella lin nies jivvutaw biex wara s-26 ta' Marzu Bernard Grech isir Prim Ministru. Biex wara s-26 ta' Marzu il-Prim Ministru ta' Malta ikun jismu Bernard Grech. Kandidata oħra wkoll tenniet li l-Partit Laburista mu joffri xejn lin-nies. Aħna bi pjan konkret, robust u ċar u għal kulħadd. Min-naħa l-oħra ma jippjanaw xejn u ma jagħtu xejn in-nies. U fost l-hekk imsejħa konvertiti ta' Ġejsin Azzopardi, kandidata oħra talbithom biex jitolbu flimkien sabiex l-Anġlu li ħabbar lill-Marija illum iwassal il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista lill-elettorat. U għek f'dar raħal, niċċelebraw il-festa tal-Nunzjata, meta l-Anġlu ta' il-bxara manifika lil-Marija. Issa, inaqdu miħaj, ħbib, ħalli nitolbu l-Alla, ħalli issa lilna jwassal messaċ tajjeb dak lil-Partit Nazzjonalista jieħu dak li jixraqlu jiġifieri it-tmexxija tal-pajjiż fideh. L-istess attività politika indirizza wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li kompla jitkaża għaliex il-ġurnalisti jistaqsuha d-dettalji dwar il-wedi tiegħu. U jekk jgħidulna ma kif se tagħmlu, serħu raskom. L-istess kif għamilna gvernijiet nazzjonalisti qabel. F'diskorsu Bernard Grech spiċċa jmieri sewwa magħruf hekk kif dwar l-investiment ta' 700 miljun euro f'seba' snin fuq it-toroq f'pajjiżna huwa qal li dawn saru minn fondi Ewropej. Dan meta fil-fatt is-700 miljun euro huma kollha kemm huma fondi nazzjonali skont il-wied elettorali mwettqa tal-Partit Laburista. F'dawn l-aħħar 5 snin dan il-pajjiż nefaq il-fuq minn 700 miljun euro fondi Ewropej li ġew bis-saħħa li tħanna fl-Unjoni Ewropea. Biex saru numru ta' toroq. Dwar is-sistema ta' tram bl-linji li qiegħed iwiegħed Bernard Grech huwa reħiela jiftaħar kemm dan it-tram ser ikun fil-ħin. Ma l-isba' ħaġa bis-sistema tagħna hija li inti mhux biss se jkollok sistema ta' trasport tal-massa effiċenti li jasal f'inqas ħin imma li jasal fil-ħin. Friski tenni din id-dikjerazzjoni, Grech bħal donnu anticipa lil dawk kollha li f'moħħhom feġġet il-memorja tal-falliment tal-arriva fi żmien gvern nazzjonalista u spiċċa jgħid dan il-kliem. X'min tafu issaqsix għalih.